Is-Sibt wara nofsinhar saret protesta quddiem Kastilja fil-Belt organizzata minn Youth for Palestine akkumpanjati minn moviment graffiti biex jesprimu solidarjetà mal-poplu Palestinjan li qiesu li ilu 75 sena iġarrab tkeċċija minn artu. Il-kelliema appellaw biex issir azzjoni internazzjonali kontra l-vjolenza li għaddejja bħalissa. Huma qalu li qabel ma bdiet il-gwerra bejn Iżrael u l-Ħamas, it-toroq ta' Gaza kienu mimlija tfal iżda llum il-ġurnata qed naraw biss tfal li qed isofru quddiem il-ġlied li għaddej fil-medda ta' Gaza. Mijiet ta' eluf ta' tfal Palestinjani ġew affettwati direttament mill-attakk ta' Iżrael fuq il-medda ta' Gaza. Aktar minn 18,000 Palestinjan ġew maqtula mill-Iżrael matul dan l-aħħar ġimgħat fejn kważi nofshom huma tfal. Apparti tfal maqtula, numru kbir ta' tfal spiċċaw midruba serjament fil-waqt li ma jonqosx it-trawmi kbar għal ħajjithom. Moviment Graffiti saħaq li l-attenzjoni tad-dinja għal dak li qed jiġri fil-Palestina hija waħda mill-ftit armi li fadallu l-poplu Palestinjan sabiex jiġġieled kontra l-ħruxija Iżraeljana u l-appoġġ li ssib mill-Istati Uniti u ħafna mexxejja Ewropej. Huma qalu li s-sitwazzjoni f'Gaza hija traġedja bla tmiem, hekk kif ix-xita ta' bombi mitfuwajn mill-Iżrael kisru kollox u waslu biex il-Palestinjani spiċċaw jiskennu ġewwa sptarijiet, skejjel u kampijiet ta' refuġjati. Moviment Graffiti kompla li l-assedju Iżraeljan qed iwassal biex il-Palestinjani imutu wkoll bil-ġuħ, bil-għaġġ u bil-mard filwaqt li 1.9 miljun Palestinjan minn popolazzjoni ta' 2.3 miljun kellhom jaħarbu minn djarhom.